Tonio Fenek jibqa' sieket dwar l-aġir tiegħu bħala Ministru tal-Finanzi. F'ġimgħa li matula ħareġ kif fid-Dipartiment tal-VAT teżisti nuqqas ta' trasparenza li waslet għal frodi ta' €2 miljun minn flus il-poplu. U fl-istess ġimgħa l-eks segretarju privat tal-Ministru ammetta fil-qorti illi xaħħam minn kuntratturi li finanzjaw il-kampanja elettorali ta' Tonio Fenek. Il-Ministeru tal-Finanzi sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet dwar is-servizzi ġodda tal-Arms. One News attenda l-konferenza u xtaq jagħmel mistoqsijiet dwar ir-responsabilità politika tal-Ministru fil-każijiet ta' frodi. Ħallejna lil Tonio Fenek itemm il-konferenza u l-laqgħa privata ma' sindku Michael Fenek Adami. Iżda meta tkellimna mal-assistent ta' Tonio Fenek dwar jekk nistgħux nagħmlu l-mistoqsijiet x'in il-Ministru jkun lesta, għalinna li Tonio Fenek kien diġà telaq. Jirriżulta li l-Ministru ħareġ bi ħsieb minn bib ieħor biex jevita l-mistoqsijiet tagħna. Tonio Fenek qed jaffaċċja pressjoni pubblika wara l-aġir tiegħu f'żewġ każijiet separati. Sa issa tkellem biss fil-Parlament dwar l-iskandlu tal-VAT u qal li m'għandux għalfejn jirreżenja għaliex dmiru idih sew.